Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kompla bis-sensiela ta' żjarat f'diversi postijiet ta' xogħol bħala parti mill-impenji tal-Partit Nazzjonalista biex jitfakkar jum il-ħaddiem. Il-ħamis Bernard Gregg żar lill-MUT fejn intlaqa mill-istaff u l-President ta' din il-Union Marco Bonnici. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq fuq l-importanza ta' dan is-settur għal pajjiżna e kif l-istess edukazzjoni tista' tassigura li jkollna poplu għaqli u mħarreġ inkluż fl-edukazzjoni artistika. F'kummenti li tal il-Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq fuq il-ħidma kontinwa li trid issir fis-settur edukattiv. Nitkellmu dwar kif allura l-alliem l-edukatur jista' jkompli jwettaq il-funzjoni, il-vokazzjoni tiegħu li għalina mhux biss hija professjoni, minn vokazzjoni ma jista' jkompli jwettaq din il-vokazzjoni billi inkomplu ngħinu lill-edukatur, lill-alliem biex ikompli jiżviluppa. Imma wkoll il-qasam finanzjarju tiegħu għandu jitjieb mill-aktar fis possibbli. Kien għalhekk li aħna tajna porzjiet lill-MUT f'dan is-sens għaliex nemmnu illi l-alliem l-edukatur f'pajjiżna għandu jistħoqlu aktar għarfien, jistħoqlu pakkett finanzjarju aħjar u jistħoqlu kundizzjonijiet aħjar. Minnaħa tiegħu il-President tal-MUT faħħar il-ħidma kontinwa tal-Partit Nazzjonalista f'dan il-qasam hekk kif saħaq illi dejjem inżamm il-kuntatt bejn iż-żewġ partijiet u dejjem kien hemm relazzjonijiet tajbin mal-Partit Nazzjonalista kemm fil-Gvern u kemm fl-Oppożizzjoni. U mawrew rapprezzament tagħhom ukoll lejn l-appoġġ li ingħataw min-naħa tal-Partit Nazzjonalista fil-protesti riċenti li kellhom favur l-għalliema. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm Justin Schembri, Shadow Minister għall-Edukazzjoni u Snajja, Ivan Castillo, Shadow Minister għas-Settur Marittimu, id-Dialogu Soċjali u l-ġlieda kontra l-għolli tal-ħajja, Ċarsa Zoppardi, Shadow Minister għad-Delizzi u t-Talim matul il-ħajja u Mirjana Kalleja Testaferrata Denoto, kandidata l-elezzjonijiet Ewropej fit-8 ta' Ġunju li ġej.